Redikola u mistoqsija stupida. Hekk iddikjara d-deputat nazzjonalista David Take meta mistoqsi jekk jikkundannax il-kummenti tal-eks segretarju ġenerali nazzjonalista ta' tmeninijiet Louis Galea li qal li l-Partit Laburista għandu kanċer. Tikkundannaħ lil Louis Galea? Dwar xiex? Deskriva lil dan il-gvern bħala kanċer. What a stupid question, no? Il-kumment ta' Louis Galea weġġa lil ħafna, iżda l-David Take din hija xi ħaġa redikola. Qed naqbdu fuq xi ħaġa redikola bħal din? Il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo qal li dan il-gvern huwa ta' ħasra l-Malta, fil-waqt li ma kkundannax lil Louis Galea għal kummenti tiegħu. Ħasra għal-Malta. Il-gvern huwa ħasra għal-Malta. Ħadd mid-deputati nazzjonalisti oħra ma l-isnu kelma ta' kundanna lejn Louis Galea li uża l-Mart sabiex jattakka lill-Partit Laburista. Tikkundannaħ lil Louis Galea li ddeskriva lil dan il-gvern bħala kanċer? Urrieħ meta titkellem miegħu dik la. Tikkundannaħ? Sewwa? Imbagħad. Tabli għalik li ntuża l-Mart fil-politika? Taqbel li ntuża l-Mart tajjirek fil-politika? Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.